L-isfidi attwali li qed jaffaċċjaw il-plejers tal-futbol lokali inkluż l-istabilità tal-karriera u l-appoġġ fl-isport. Dawn kienu wħud mit-temi li ġew diskussi fl-laqgħa li kellu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch ma' rappreżentanti tal-Malta Players Association fid-Dar Ċentrali. Għaqda li tieħu ħsieb lil plejers tal-futbol Maltin u Għawċin li jilagħbu fil-klabs u n-nurseries. Matul din il-laqgħa tmexxija tal-assoċjazzjoni qasmet mal-kap tal-Partit Nazzjonalista l-isfidi li qed taffaċċja, inkluż dawk finanzjarji u n-nuqqas ta' protezzjoni legali fost oħrajn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch min-naħa tiegħu enfasizza l-importanza li jiġu protetti id-drittijiet tal-plejers u li titjib l-istruttura tal-futbol Malti. Dan apparti li fakkar li l-Partit Nazzjonalista irrid li jkun hemm ministru dedikat għall-isport u jkun hemm qorti għall-isport. Elix Borch qal li l-isport għandu rwol importanti fis-soċjetà u għandu jingħata aktar importanza fuq livell nazzjonali. Borch wiegħed ukoll li jkompli dialogu mal-partijiet interessati u jesplora soluzzjonijiet prattiċi li jibbenefikaw kemm lill-plejers kif ukoll lill-komunità usa tal-futbol. Għal din il-laqgħa il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borch kien akkumpanjat mix-Shadow Minister għall-Isport u l-Volontarjat David Aġus.